Ir-riskju għoli ta' reati finanzjarji u l-inċertezza kkawżata mill-grey listing tal-FATF huma żewġ fatturi li għadhom qed jimpattaw b'mod negattiv l-operat tal-HSBC f'pajjiżna. Da minn barra l-effett ħażin li qed ikollhom ir-rati ta' interessi negattivi. Waqt konferenza li matula kienu preżentati riżultati ta' dik li kienet is-sena finanzjarja l-2021, il-kap eżekuttiv tal-HSBC f'pajjiżna Simon Vaughan Johnson kien mistoqsi minn Net News meta jaħseb li pajjiżna jista' jreġġa' lura l-ħsara tal-grey listing u jnaqqas ir-riskju ta' reati finanzjarji fejn minnaħa tiegħu qal li ma jistax jgħid meta se noħorġu mill-lista l-griża. Dan fil-waqt li qal li kif pajjiżna jirnexxielu jnaddaf ismu joħroġ minn din il-lista tiżdied awtomatikament il-fiduċja fis-swieq u jiżdied l-investiment. Għas-sena li għaddiet l-HSBC reġistra profitt ta' 26.9 miljun euro qabel it-taxxa, żieda ta' 16.4 miljuni fuq is-sena ta' qabel. Id-depożiti tal-klijenti żdiedu bi 348 miljun euro fil-waqt li naqas is-self kemm dak personali kif ukoll loans kummerċjali. Fil-messaġġ aħħari tmexxija tal-HSBC f'Malta qalet li l-bank jibqa' miftuħ għan-negozju qed jibqa' jinvesti għall-futur u jibqa' kommess għall-innovazzjoni skont il-ħtieġa tal-klijenti.